Madwar 80,000 persuna attendew għal Notte Bianca. B'kull rokna tal-Belt Valletta tiddawwal b'kuluri, mużika u diversi attrazzjonijiet. B'kollox is-sibt kien hemm il-fuq minn 60 avveniment artistiku bil-parteċipazzjoni ta' aktar minn 250 artist. U Notte Bianca għal darb'oħra rnexxiela tolqot il-gosti ta' kulħadd bi proġetti mużikali, teatrali, dawk ta' sfin, arti viżiva u aktar. Fis-sqarrija l-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta faħħar ix-xogħol ta' diversi ħaddiema sabiex Notte Bianca tittella b'suċċess, kemm f'dak li rigwarda loġistika u anke l-programmar tal-attivitajiet kollha. Min-naħa tiegħu id-direttur artistiku ta' Notte Bianca, Antoine Farrugia, qal li din l-edizzjoni ta' Notte Bianca kienet waħda speċjali, mhux biss għax kien hemm numru rekord ta' prestazzjonijiet madwar il-belt, iżda għal varjetà u l-kwalità għolja ta' proġetti li ġew offruti. Din is-sena wkoll il-Kamra tad-Deputati fetħet il-bibien tagħha għal pubbliku waqt l-avveniment ta' Notte Bianca u min żar il-bini tal-Parlament kellu l-opportunità li jara s-sala tal-Parlament kif ukoll il-kmamar tal-Kumitati fejn kien hemm uffiċjali tal-Kamra li taw informazzjoni dwar id-diversi aspetti tal-ħidma parlamentari. L-Speaker tal-Kamra tad-Deputati, Angelo Farrugia, kien preżenti għal din l-attività li matula huwa wkoll kellu l-opportunità li jitkellem mal-pubbliku dwar l-istorja tal-Parlament, l-irwol tal-Parlament f'sistema demokratika u l-ħidma li ssir mill-membri parlamentari fl-interess tal-kostitwenti tagħhom.